L-erba filgħodu l-Ispettur Edmond Kuxkiri mill-Lassa tal-Mosta se jressaq il-qorti li żewġ taħwa irġiel akkużati bil-ħerba li għamlu f'residenza fil-Mosta it-tnejn filgħaxija. Iż-żewġ terġiel mistennijiet jitressu l-qorti separatament u jkunu mixlija b'diversi akkużi oħra, fosthom feriment fuq pulizija u li ma bdewx l-ordnijiet leġittimi tagħhom. Il-każ jaf fil-bidu tiegħu is-sena l-oħra meta r-raġel ta' 48 sena minn Mosta allegatament imbarra twieqi u l-bibien bil-ġebel u ma ħallix lil martu tgħix hemm. Iżda wara battalja fil-qorti, it-trejn filgħodu l-marexxalli marru d-dar mal-mara li tinsab fi triq l-imsaqfin kantuniera ma' triq il-Feniċi fil-Mosta sabiex tkun tista' tidħol. Fl-istess waqt il-marexxalli waħlu avviż fuq barra bid-deċiżjoni tal-qorti li r-raġel irid jotlaq minnu fih mid-dar. Il-mara rrakkontat lil One News li waqt li kienet fi kċina ma' binta ta' 18 sena semgħu l-bib tal-garax tal-ħadid jinfaqa'. Ftit wara żewġa u ħoħ ta' 50 sena minħal qormi tfaċċaw bi krejn fejn qed ikun allegat li r-raġel tal-mara beda jkisser il-faċċata tad-dar bil-ġib tal-krejn. Fuq il-post marru l-pulizija tad-distrett u dawk tal-mobile, iżda minkejja l-preżenza tal-pulizija ir-raġel baqa' jkisser il-faċċata. Il-pulizija għalhekk kienu kostretti li jkissru ħġieġa tal-kabina tal-krejn u wafqu lir-raġel blużu tal-pepper spray. Waqt din l-operazzjoni jkun tistabli tal-pulizija sofra xi ġrieħi. Iż-żewġ terġiel kienu arrestati u tieħdu d-depo tal-pulizija għal aktar stħarriġ.